L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti ġaħad talba tal-kap tal-Oppożizzjoni mfissra mill-Partit Laburista bħal logħba partiġana biex tiġi diskussa mozzjoni li ressaq Bernard Grech stess u li fl-ewwel okkażjoni li kellu biex jiddiskutiha ħalliha fuq l-iskaffa. Wara ħin fejn il-Kamra tar-Rappreżentanti ġiet sospiża minħabba talba ta' Grech, l-Speaker Angelo Farrugia ta' deċiżjoni tiegħu li fiha ċaħad it-talba tal-Oppożizzjoni anki skont ordnijiet permanenti adottati minn speakers ta' qablu, fosthom ikkwota deċiżjoni tal-ex Speaker Lewis Gallia. Fis-stqarrija l-Partit Laburista nnota konferma oħra ta' kap tal-Oppożizzjoni li lest jilgħab il-partiġaniżmu b'kollox. Il-Partit Laburista qal li Bernard Grech rid jiddiskuti b'urġenza suġġett li ressaq mozzjoni dwaru hu stess biex fl-ewwel okkażjoni li kellu hu biex jiddeċiedi l-aġenda tas-seduta tal-Oppożizzjoni nhar is-16 ta' Marzu ta' din is-sena iddiskuta xi ħaġa oħra. Għalhekk il-Partit Laburista qal li Grech irid jilgħab gimmick politika e kif irid jinvoka l-urġenza aktar minn xahar wara. Il-Partit Laburista fakkar kif il-Grupp Parlamentari Laburista diġà ddikjara li lest jiddiskuti l-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni dwar is-suġġett fil-Parlament u li kieku l-kap tal-Oppożizzjoni tellaħħa diskussjoni fl-ewwel ċans li kellu, id-diskussjoni diġà saret. Il-Partit Laburista rrimarka li l-kap tal-Oppożizzjoni mhux diskussjoni serja jrid, imma lob politiku partiġan. Tantu hekk li għadu sal-lum ma naqgħadx mal-appell tal-Prim Ministru biex l-inkjesta maġisterjali f'dan il-każ tingħalaq bla aktar dewmien ħalli ssir ġustizzja mal-familja u mas-soċjetà kollha kemm hi.